Qatt ma bassru li l-Partit Laburista se jasal għal dan il-punt, nitkellmu fuq til ta' trabi innoċenti. Bosta partitarji Laburisti qed jisqu li jekk il-Partit tal-Labor se jilleġisla fuqha jista' ma jqishomx. Sostnid dan l-eks-Ministru Laburista u President Emeritu Marie-Louise Colero Preca f'intervista li saritilha brabta mal-kampanja Inti tista' issalvani, kif il-Gvern immexxi minn Robert Abela jidher kommess li jdaħħal l-abort f'pajjiżna mill-bib ta' wara. Marie-Louise Colero Preca saħqet li b'din l-emenda li jrid idaħħal il-Gvern se nkunu qed noqtlu it-trabi innoċenti. Qed nitkellmu fuq qtil ta' trabi innoċenti. Jiena jiddispeċini li il-Partit Laburista qed issillu ħsara b'dil-kwistjoni tal-emenda li x'nintaqa' ma' ħafna Laburisti iċempluli, anke jċempluli, u anke ħadd emails u messaġġi li qed jinkwetaw ħafna li huma definittivament kontra u li hemm min minnhom ġejjin minn familji ta' żmien l-internet li jgħidulek jekk il-Partit Laburista din se jilleġisla fuqha jista' ma jqisniex. Hija saħqet li bosta tħossuhom traduti mill-Partit Laburista mmexxi minn Robert Abela kif il-pożizzjoni tal-Labor inizjalment kienet illi il-politika tiegħu huwa kontra l-abort iżda l-affarijiet qed jidhru mod ieħor bil-konsegwenza li bosta partitarji qed iħassuhom iddispjaċuti. Hemm ċertu dissent ta' nies li l-valur tal-ħajja huwa żgħir għalihom u qatt ma passru lill-Partit Laburista se jasal għal dal-punt meta kellna rasna mistrieħa li mid-dikjarazzjonijiet li dejjem kien hemm li l-Partit Laburista kontra l-abort. President Emeritu saħqet illi huwa minnu li rridu nagħmlu minn kollox biex insalvaw il-ħajja tal-omm anke sfortunatament dan jissarraf fil-mewt tat-tarbija u hawn iva hemm bżonn ta' kopertura legali. Sta fejn tidħol is-saħħa la darba din tista' tingħata trattament għaliha ma taqbilx illi tarbija innoċenti tista' tinqatel. U allura hemmhekk iva, bla dubju, ma nistgħux aħna naċċettaw li għax hemm diffikultà ta' saħħa u tista' tiġi trattata allura soluzzjoni flok it-trattament mediku ikun li noqtlu t-tarbija. Le. Hija saħqet li sa minn dejjem kienet tpoġġi l-bniedem fiċ-ċentru tal-politika tagħha partikolarment it-tfal u dawk li m'għandhomx leħen. Għallaqsant, Marie-Louise Colero Preca appellat sabiex is-soċjetà tkun il-vuċi għal dawk it-trabi illi għalissa vuċi qatt m'għandhomx. Nista' xi darba naċċetta li noqtol tarbija fil-ġuf biex laqqas nagħti ċans il dak it-tifel jew it-tifla la nismagħhom u wis iktar nagħtu kasom. Ja saħqet li dan is-suġġett jimmerita diskussjoni li jmur lil hemm il-politika partiġana u lil hemm it-tradizzjoni reliġjuża kif spjegat li emenda bħal din se taqleb l-ordni soċjali, etika u morali tal-pajjiż.